Il-medja soċjali llum il-ġurnata saħansitra saret ix-xogħol ta' tfajla Maltija Tamara Webb, tfajla li minn dejjem kienet tħobb taqsam dak kollu li tgħaddi minnu ma' sħabha. Fuq Instagram fejn għandha kważi 16,000 segwaċi, Tamara taqsam kollox, anke l-problemi tal-ħajja li ħafna jippreferu jaħbu. Fil-bidu ma kienx faċli, għax fil-bidu anka pereżempju l-ġenituri tiegħi u r-raġel tiegħi bdew jgħidulni ma kif taqsam kollox, kif tħossok komda vera taqsamhom l-affarijiet, għax obviously they know that I am real, jafu li jiena ngħid il-verità. Però x'imdejt nara r-rispons ta' tfajliet ta' nisa li jibatuli u anka rġiel li jibatuli jiena bħalek jew jiena qed ngħaddi minn dal-affarijiet bħalek, bdejt ngħid this is a purpose for me. Tamara llum il-ġurnata għandha influenza fuq ħafna persuni u terrealizza r-responsabilità li dan Jiena wkoll batejt minn anxiety, batejt minn ħafna affarijiet ħajti u this helped me recover. It helped me recover li jiena bl-affarijiet li ngħaddi minnhom jien u qed naqshom ma' ħaddieħor qed infieq lil nifsi wkoll għax qed iġibu l-motivazzjoni. B'dan kollu fl-isfond, Tamara twassal ukoll messaġġ lil dawk li jsegwuha li l-figura perfetta ma teżistix u mhux il-pis kollox. Figura perfetta ma teżisti qatt. Jiena ġifieri kont ħafna iktar milli jien illum, ġifieri kont niżen 20 kilo iktar milli jien illum, però l-miżien ma jiswa xejn, il-miżien ma jgħidlek xejn dwarek, illum il-ġurnata ngħidilhom kif tħossok. Jiena x'kont għax qiegħda 20 kilo inqas milli kont ma jfissirx li jiena persuna aħjar, laqqa xejn, però inħossni iktar healthy. Ma jfissirx li għax inti 20 kilo aktar minni m'intix healthy. Biex twassal dan il-messaġġ, Tamara spiss tippubblika wkoll ritratti ta' marki tal-feriti kif ukoll stretch marks fuq ġisimha minħabba l-pis li tilfed. Dan bl-iskoprituri kif dak li jidher minn barra mhuwiex kollox fil-ħajja. Għatu l-ġisimkom dak li ħaqqu, għatu lilkom dak li ħakkom u that's it. I mean, focus on your lifestyle change, focus on your health, first and foremost. Il-miżin? Il-miżin armuħ. Il-miżin armuħ, għaraw intom xe tħossu intkom fukskom ħarsu li l-mera dejjem kunu għafu li you're enough u izbuħija miex il-miżin.